Charmaine Ġerada hija kanvażer ewlenija ta' Lorenz Gonzi u jafdata ħafna f'Kastilja fejn taħdem bħala Customer Care Coordinator tal-Ministeri kollha tal-Gvern. F'dil kariga lejlet l-aħħar elezzjoni ġenerali Ġerada kienet preżenti f'laqgħa li matula tqasmu 22 post li 20 minnhom ingħataw fit-tieni distrett fejn jikkontesta Lorenz Gonzi. Ġerada kienet ukoll waħda minn dawk li f'Novembru 2008 irċivew l-email minn Paolo Borċ Olivier fejn talbu jgħaddu lill-Partit Nazzjonalista id-dettalji personali kollha ta' kull individwu li jmur biex jitlob l-għajnuna lill-Gvern permezz tas-sistema tal-Customer Care. Fil-jiem li għaddew fil-kapaċità tagħha ta' President tal-Klabb ta' Rigatta tal-Isla, Ġerada ħabbret li nhar is-Sibt li ġej 3 ta' Marzu, ġimgħa biss qabel l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali fl-Isla, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi nnifsu se jkun qed jinawgura xogħol li sar fuq il-klabb tar-Rigatta ta' din il-lokalità. Residenti mill-Isla li tkellmu ma' One News qalu li dal-każ jikkonferma kif il-Partit Nazzjonalista u l-Prim Ministru jiftakru biss fl-Isla li xi elezzjoni, iżda kif jgħaddi l-jum tal-votazzjoni jinsew għal kollox il-ħtiġijiet ta' din il-lokalità. L-istess residenti qalu lil dan l-istazzjon il-fatt li l-Prim Ministru se jkun qed jagħmel xogħol bħal dak fuq il-klabb ta' Rigatta huwa mnebbaħ biss mill-konvenjenza politika tal-Partit Nazzjonalista għaliex proġetti sportivi ħafna ikbar lanqas biss kienu inawgurati minnu. Il-fatt li l-Prim Ministru aċċetta li inawgura xogħol qed ikun interpretat bħala sinjal ċar li Charmaine Ġerada hija l-preferuta ta' Lorenz Gonzi. Ir-residenti li tkellmu ma' One News qalu li Ġerada qed tinqeda bl-okkażjoni ta' 3 ta' Marzu bil-Klabb ta' Rigatta bħala parti mill-kampanja politika partiġjana tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ta' ġimgħa wara fl-Isla. Intqal ukoll ir-residenti tal-Isla kienu japprezzaw ħafna kieku Ġerada wrid l-istess ħeġġa li qed turi issa lejlet l-elezzjoni tal-Kunsill matul l-aħħar snin kemm ilha kunsilliera fuq ħafna proġetti oħra għal ġid tal-lokalità tagħhom.